Bdew jingħataw mill-Isptar Ġenerali ta' Għawdex servizzi avvanzati tal-MRI u CT scan tal-qalb. B'dawn is-servizzi l-ġodda tal-aħħar teknoloġija l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex qed joffri testijiet tal-qalb dettaljati li fost oħrajn jippermettu dijanjosi iktar bikrija u preċiża għal pazjenti. Bl-MRI l-ġdida, it-tobba se jkollhom fost oħrajn viżwali iktar ċar tal-inflammazzjoni tal-qalb u l-valvijiet tal-qalb. Il-cardiac CT scan se tippermetti fost l-oħrajn li t-tobba jiskopru iktar malajr bil-mart fl-arterji tal-qalb. Dawn is-servizzi saru b'investiment ta' madwar 5 miljun euro. Fi żjara fl-Isptar Ġenerali ta' Għawdex il-Ministru għas-Saħħa Ġewwed Bela spjega li dawn is-servizzi se jwasslu għal trattament avvanzat tal-mart tal-qalb u se jitnaqqas il-bżonn li l-pazjenti Għawċin jivvjaġġaw lejn Malta għal servizzi speċjalizzati. Dawn huma servizzi li issa imbuttaw l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex fil-futur. Waiting list għal pazjenti Għawċin tista' tgħid ma teżistix. Mhux tal-li hekk tal-li l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex qed jgħin lill-Isptar ta' Mater Dei biex jitnaqsu il-waiting list hemmhekk ukoll. Il-Ministru qabel tenna l-impenn tal-Gvern li jkompli introduċi iktar servizzi għal pazjenti Maltin u Għawċin.